F'ġimgħa oħra kkaratterizzata minn inkwiet intern għall Partit Nazzjonalista, il-kap nazzjonalista Adrian Delija reġa' kkonferma l-qasma fil-partit. Riżultat tal-inkompetenza tiegħu li f'sena u 7 xhur baqa' ma kienx kapaċi jmexxi u jaqqad partit. Fil-Gażin Nazzjonalista tas-Siġġiewi tkarrab sabiex il-Partit Nazzjonalista jitkellem bleħen wieħed. Dan f'mument fejn il-fazzjoni ta' Delija ma jarawx għajn majn u ma jikkoperawx mal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. U jekk il-Partit Nazzjonalista jarġa' jibda jitkellem bleħen wieħed. Adrian Delija qal dan 3 ijiem wara li fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo mar il-Parlament u kritika l-mod kif qed jitmexxa l-Partit Nazzjonalista. Qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat imkisser u mmexxi minn kap b'imġiba mhux aċċettabbli. B'Adrian Delija qiegħed jiffaċċja allegazzjoni li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Trid tkun bla qalb tara partit Borġ Ġebel u l-imġiba tiegħek tkun waħda inaċċettabbli. F'sena u 7 xhur Adrian Delija ma kienx kapaċi jieħu l-kontroll tal-Partit Nazzjonalista f'idejh, 6 ġimgħat il-bogħod minn appuntament elettorali appella sabiex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad. Ma nistgħux noqogħdu d-dar u ngħidu torta dak u torta l-ieħor. Adrian Delija ma lissinx kelma waħda dwar il-pressjoni li qiegħda tiffaċċja d-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono sabiex tirreżenja minħabba li marret tiltaqa' bil-moħbi tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma' persuna li kienet attakkata mill-Partit Nazzjonalista u talbitu kamra b'xejn għall-attività politika. L-attività politika fis-Siġġiewi kienet indirizzata wkoll mill-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa li ringrazzja lill-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u Francis Zammid Dimek talli ħadmu flimkien. Ħidma kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej u fi kliem David Casa wettquha bi kburija. Illi nirringrazzja minn qalbi lil Roberta u lil Francis għax-xogħol tagħkom miegħi għamiltuni kburi. David Casa li bis-saħħa jrid jerġa' jiġi elett sabiex ikompli jiġġieled bis-saħħa kontra Malta. Hemm bżonn niqpaw niġġieldu bis-saħħa kollha tagħna. Adrian Delija għal darb'oħra reġa' kritika ħidmet il-Gvern u ma propona xejn. F'diskors mill-aktar partiġjan qal lill partitari nazzjonalisti sabiex imorru jivvutaw u juru lill-Gvern li l-Maltin ta' vera huma dawk li se jivvutaw lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Jiena nemmen il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra irid iqum għall-okkażjoni. Jiena nemmen il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra irid juri li raġa' twaslet is-sija tal-Maltin u l-Awċin. Jiena ċert, anzi konvint, illi jirnexxielna nagħtu messaġġ b'saħħtu lil dal-Gvern illi f'pajjiżna baqa' minn verament jixraqlu illi jissejjaħ Malti u Awċi ta' veru. F'istqarrija l-Partit Laburista qal id-diskors ta' Adrian Delija l-ħadd filgħodu huwa riflessjoni ta' kap ta' partit li jinsab mifrut u li jrid jipprova jaqdu billi jkun negattiv u jikkritika kull ma jiġri f'pajjiżna. Iżda kif wara kollox qallu wieħed mid-deputati tiegħu b'din l-attitudni l-Partit Nazzjonalista Borġ Ġebel kien u Borġ Ġebel għadu. Il-Partit Laburista qal li b'kuntrast il-pajjiż qed jibqa' jissaħħaħ u minkejja l-oppożizzjoni distruttiva il-Maltin u l-Awċin flimkien mal-Gvern se jqbu jiksbu riżultati biex Malta ta' għada tkun suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.